Hekk illum sejrin nirriflettu fuq it-talba ta' Rużarju, hekk fil-ħajja tagħna ninsabu fix-xahar ta' Mejju, u ċertament żgur f'xi mod jew ieħor x'imkien jew f'xi omelija, xi saċerdoti u anke xi programmi oħrajn fuq ir-radju, hekk smajtu fuq il-bżonn u l-qawwa ta' din it-talba. Però xtaqt nagħmel ftit riflessjonijiet magħkom illi jittrattaw din it-talba hekk anke fil-ħajja tagħna bħala Knisja u anke bbażi ta' dik li hija l-kelma ta' Ekk, l-ewwel ħaġa li nixtieq li nifhmu dwar it-talba ta' Rużarju llum hija l-esperjenza li kellhom l-apostli fiċ-ċenaklu. Aħna ħafna drabi għalina Rużarju naraw bħala talba lil Madonna u ċertament għandha dik id-dimensjoni li Rużarju huwa talba lil Marija. Però nixtieqhom nifhmu kif ir-Rużarju għandu dimensjoni ħafna importanti li hija talba ma' Marija. Li aħna fir-Rużarju qegħdin nitolbu mal-Madonna ninsabu miġburin madwar Marija fit-talba ta' Rużarju. U dina propju hija dimensjoni li ma tantx forsi nitkellmu dwarha jew nirriflettu dwarha fejn jidħol ir-Rużarju. U biex nifhmu x'ikun qed jiġri irridu mmorru lura fiċ-ċenaklu. Iċ-ċenaklu l-atti tal-Apostli jgħidulna illi l-Apostli għadu jistennew isseħħ il-weda ta' Ġesu li fuqhom jinżel l-Ispirtu Santu fit-talb miġburin madwar il-Madonna. Propju għalhekk xtaqt illum nitkellmu fuq ir-Rużarju f'dan id-dawl, għaliex bħalissa l-Knisja wkoll qegħdin ngħixu l-mument ta' stennija għal miġġa tal-Ispirtu Santu. U l-Knisja ta' Ġerusalemm biex ngħidu hekk l-ewwel komunità Nisranija kif stenniet il-ġrajja ta' Pentekoste. Il-ġrajja ta' Pentekoste li aħna se niċċelebraw minn hawn ftit ieħor stennietha flimkien mal-Madonna. Miġburin madwar Marija. U x'kienu ħanejdu hekk ftit mill-karatteristiċi ta' dak il-mument ta' dil komunità Nisranija. Hekk dik il-komunità Nisranija f'Ġerusalemm kellha ħanejdu hekk ftit diffikultajiet minn ġewwa bħala komunità bħala Knisja u kellha ftit diffikultajiet minn barra. Minn ġewwa x'kienu d-diffikultajiet? L-ewwel ħaġa kien immaġinaw l-apostli bejniethom min jaf kemm forsi ippuntaw sebgħhom lejn xulxin. Ġuda tradixxa li mallem u mejjet. Pietru l-kap tagħhom qiegħed hemmhekk imma wkoll ċaħat il-Kristu li mallem tagħhom li rabbi tagħhom u fuq kollox anke huma l-apostli bejniethom se juraw li l-kol kemm huma il-Ġesu tal-Quh barra Ġwanni. Jiġifieri jisma' qegħdin hemmhekk miġburin fiċ-ċenaklu jistennew il-miġġa tiegħu però konxi anke tad-djufija tagħhom. Konxi huma wkoll tad-dnub tagħhom. Konxi minn nuqqas ta' fidilità fil-ħajja tagħhom. Konxi li l-ħajja tagħhom fi Kristu kienet ħajja dgħajfa. U b'xi mod eżisti din hija anke s-sitwazzjoni tagħna llum waqt li din nistennew Pentekoste. Aħna wkoll nistgħu nkunu bħal din il-Knisja ta' Ġerusalemm li aħna konxi mid-djufija tagħna. Knisja li wara 2000 sena ta' storja hija konxja b'nuqqasijiet tagħha kif anke talab b'umiltà kbira Ġwanni Pawlu Tieni meta rsaqna biex iċċelebrajna s-sena tal-Ġublew, meta ħareġ anke dak id-dokument tal-purifikazzjoni tal-memorja meta l-Knisja tal-Bet Maħfra għall-iżbalji tal-passat tagħha. Però Knisja li anke llum hija konxja tal-djufija tagħha, konxja tal-iżbalji tagħha. F'kemm waħda jiena u inti x'aħna Knisja, konxi mid-dnub tagħna, mid-djufija tagħna, mill-umanità dgħajfa tagħna, mill-limitazzjonijiet tagħna. Kif kienu l-apostli fiċ-ċenaklu. Però l-apostli apparti li kellhom ħnejdu hekk din is-sitwazzjoni bejniethom waqt li jistennew il-miġġa ta' Pentekoste kellhom ukoll sitwazzjoni biex ngħidlek barra minn dan il-komunità. Kellhom jiffaċċjaw żewġ realtajiet partikolari. Ir-realtà politika u l-realtà reliġjuża. X'jiġifieri? Ir-realtà reliġjuża li huma kienu qegħdin jgħixu f'ambjent ludi li kienu ostili għal fidi fi Kristu, għal persuna ta' Ġesu. U allura biex ngħidu hekk kienu jgħixu f'mument tal-istorja li kien hemm reliġjon oħra u mhux biss kien hemm għandek il-Griegi il-Pagani li kellhom twemmin differenti u kif ħajaqbdu jwasslu dan il-messaġġ. U din is-sitwazzjoni biex ngħidlek li lin barra mill-komunità hija anke sitwazzjoni ħafna konkreta li qed ngħixu fiha aħna llum. Anke jekk neħdu anke aħna f'Malta li mhix Kattolika, insibu diversi reliġjonijiet, insibu diversi nies li anke ma jemnux. Ġifieri hija sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha li konna naffrontaw lil nfusna wkoll ma' daw realtajiet ta' twemmin differenti. Kif kienu l-apostli? L-apostli kellhom ukoll fil-nistennew il-miġġa ta' Pentekoste wkoll ir-realtà politika ta' żmienhom.
illi tinsewx Ġesu biex ngħidu hekk it-tisliba l-mowt tiegħu, jiġifieri inqabdet mhux biss fi kwistjonijiet reliġjużi mal-Lut, imma nqabdet ukoll fi kwistjonijiet politiċi bejn Pilat u Erodi. U l-istess ħaġa jeżisti anke sitwazzjoni tagħna bħala membri tal-Ġesu bħala l-Knisja ħajja tiegħu ukoll qegħdin niffaċċjaw realtajiet politiċi fi żminijietna illi mhumiex dejjem ħanidu hekk jiffavorixxu l-kundizzjonijiet li fihom jista' jiġi mxandar l-Evanġelu. Jiġifieri sitwazzjoni politika li fejna fin tkun kontra li jissemma kull referenza għal Kristjaneżmu f'dik li hija kostituzzjoni tagħha. Tendenzi li jitneħħew l-immaġni tal-kurċifiss u immaġni reliġjużi oħra. Tendenzi li jkun hemm pressure, pereżempju, fuq pereżempju il-fidi nisranija sabiex tinfetaħ l-abort, jew sabiex tinfetaħ għażwieġ bejn persuni tal-istess sess. Jekk hemmx min jgħidlek li l-Knisja anke tagħmel diskriminazzjoni għax ma żewġ persuni tal-istess sess. Jiġifieri hija realtà fejn l-ambjent politiku wkoll huwa ostili għal fidi nisranija. Ostili mhux necessarjament għax hemm xi aġenda direttament kontra l-kemm jista' jkun hemm ukoll, imma li fil-valuri ma jaqbilx mal-valuri tal-Vanġelu. U lura araw il-komunità ta' Ġerusalemm eżistijej kienet qiegħda tgħix ġiet ċirkustanza fejn bejniethom kienu konxi tad-djufija tagħhom u mbeżżajn. Ikkellek ir-realtà minn barra, realtà ta' twemmini differenti u ta' sitwazzjoni soċjo-politika oħra. L-istess kif qegħdin aħna. Il-preżenza ta' Marija f'din l-istennija l-miġġi tal-Ispirtu hija essenzjali eżistijej. U għawek nibdew nifhmu kif ir-Rużarju jerġa' joħodna lura f'din l-esperjenza per qed nitlaq mis-sitwazzjoni konkreta tal-Knisja, tas-soċjetà u l-politika li aħna ninsabu fiha. Għaliex dak li għamlet Marija il-persuna tagħha fl-ewwel ċenaklu, Marija tibqa' tagħmlu llum anka fina permezz tagħna billi ġġeddet it-talba ta' Rużarju wkoll fi żminijietna. X'kienet qed tagħmel Marija fl-ewwel komunità nisranija? Ħalli nifhmu l-Madonna x'qed tagħmel anke magħna llum il-ġurnata. Fl-ewwel komunità nisranija ċertament il-Madonna kienet hemmhekk titlob. Jagħmel ħafna ċara tal-apostli kienu miġburin fit-talb flimkien ma' Marija u Ġesu. U l-Madonna eżisti anke llum tħeġġiġna sabiex aħna nitolbu hija preżenza li hi titlob magħna, hi titlob għalina. Kif anke jgħidilna l-katekiżmu tal-Knisja li t-talb tagħna huwa msaħħaħ bit-talba ta' Marija. Preżenza ta' Marija hija preżenza ta' waħda fostna fil-Knisja li qiegħda titlob. Importanti eżisti din nifhmuha. Ek ħafna drabi il-Madonna ka fid-diritt tagħha naraw li dejjem tagħmel referenza għat-talb, tolbu. Kemm il-darba hu kellna nistudjaw l-istorja tal-Knisja, nistudjaw ftit id-deritt dawk approvati mill-Knisja, meta l-Madonna tinsisti fuq it-talb. Melux bejna l-anniversarju tad-diritt ta' Fatima, pereżempju. Kull darba l-Madonna diritt Fatima hija talbet sabiex nitolbu. F'kull dera titlob sabiex nitolbu. Għaliex dak li kienet qed tagħmel fil-bidu tal-Knisja, titlob fiċ-ċenaklu. U dak li tagħmel Marija f'kull dera tagħha, dak li tagħmel Marija fil-ħajja tagħna. Tħeġġiġna t-talb, hemm ikona diversi ikoni sbieħ il-Madonna bħala dik li qed titlob. Ġifieri anke fl-ispiritwalità ortodossa Biżantina. Għandna din il-figura tant sabiħa ta' Marija bħala l-mara tat-talb. U allura Marija eżistija b'xi mod ta' mudell, ta' eżempju, ta' mbuttatura li aħna biex ngħixu f'dan iż-żminijiet li qegħdin ngħixu fihom u qed nistennew il-miġġi tal-Ispirtu irridu nitolbu. L-apostli eżistija kienu jitolbu ma' Marija magħha. Mela mhux li nitolbu imma nitolbu ma' Marija qegħdin nagħmlu pass il qudiem issa mela nitolbu, però nitolbu mal-Madonna. U hawnhekk fejn hu l-importanza tar-Rużarju. Għax l-Rużarju se jerġa' jdaħħalna f'din ir-relazzjoni mal-Madonna li kellhom l-apostli fil-bidu tal-Knisja. U jekk il-Knisja kull darba li tgħaddi minn kriżi, jekk il-Knisja kull darba li jkollha bżonn tiġġedded, għandha bżonn tmur lura fiċ-ċenaklu, ħatkun il-Knisja ta' Pentekoste, il-Knisja li titwieled ta' kuljum il-ġdid bil-qawwa tal-Ispiritu, neċessarjament tkun Knisja komunità nisranija li tmur lura fiċ-ċenaklu flimkien ma' Marija. Mhux mingħajr Marija. Waraw x'barka hija il-preżenza tal-Madonna fil-ħajja tagħna meta hija tgħinna sabiex iġġedded il-Knisja u iġġedded id-dinja. Sfortunatament mhux kulħadd anke fil-Knisja jifhem u japprezza din il-preżenza ta' Marija mhux speċjali bil-diversi manifestazzjonijiet tagħha.
U allura eżistijej, hekk importanti ħafna li aħna nifhmu għadina illi ir-Rużarju bħala talba mal-Madonna ħajkun talba li seġġedet il-Knisja, seġġedet lilna fil-grazzja tal-Ispirtu Qaddis għax qed jerġgħu ħodna għall-esperjenza ta' Pentekoste li l-Apostli kellhom f'Ġerusalemm. Mela Marija kienet qed titlob, però Marija kienu qegħdin jitolbu wkoll magħha. It-talba ta' Marija eżistijej kienet qed titlob ukoll għall-Apostli. Fil-fatti Ġwanni Pawlu t-tieni f'waħda mill-katekeżijiet tiegħu fuq il-Madonna jgħidilna li b'xi mod Pentekoste huwa tweġiba min-naħa ta' Alla għat-talba tal-Madonna. Il-Madonna li titlob għad-don tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tal-Apostli. U għaliex it-talba ta' Marija